Ġimagħtejn mill-bidu tal-gwerra tal-Iran u fuq l-adba tat-tmiem tar-Ramadan, il-Ministeru għall-Affarijiet Barranin laqqa lill-ambaxxaturi u diplomatiċi għolja mill-Golf, il-Lvant Nofsani u mill-Afrika ta' fuq li jinsabu Malta għall-ikla tradizzjonali tal-iftar fl-imdina. Il-Ministeru qal li l-laqgħa kienet opportunità f'waqta għal dialogu u kooperazzjoni mal-imsieħba ta' Malta f'dawn ir-reġjuni fi żmien meta l-għaqda u d-diplomazija huma importanti aktar minn qatt qabel. Id-Deputat Prim Ministru Ministru għall-Affarijiet Barranin Ian Burch esprima tħassib dwar l-eskalazzjoni tal-aħħar ġimgħat u appella biex permezz tad-diplomazija titreġġa lura l-istabilità u s-sigurtà. Esprimejt ukoll l-apprezzament tal-Gvern Malti li dawn il-pajjiżi qed jagħmlu ħilithom kollha sabiex iżommu l-ċittadini tagħna li jgħixu hemmhekk jew dawk li qegħdin iżuru u ddeċidew li ma jirripatrijawx ruhom b'mod sikur. Min-naħa l-oħra tennejt il-pożizzjoni tagħna bħala Gvern illi mhux biss nikkundannaw l-attakki indiskriminati ta' l-Iran fuq il-pajjiżi u t-territorju tagħhom, iżda wkoll sabiex nagħtu s-solidarjetà tagħna lejhom waqt li nifhmu li dawn huma żminijiet diffiċli għalihom. Id-Deputat Prim Ministru enfasizza wkoll fuq l-ħtieġa ta' sforzi għal paċi mibnija fuq id-dritt internazzjonali u fuq ir-rispett lejn is-sovranità.